Bil-kejl ta' sqarrija tal-Partit Nazzjonalista, id-deputat tiegħu stess Joe Giglio qed jiddefendi tender maħmuġ. Il-Partit Nazzjonalista ħares sqarrija biex jallega li x-xiri ta' dajjes minn Transport Malta għall-infurzar kien riżultat ta' tender maħmuġ. Għal dawn id-dajjes Transport Malta ma ħalsitx għax ma kienx kuntenta bihom. Issa lil min ipprovda dawn id-dajjes qed jiddefendih ħadd iżjed mid-deputat Nazzjonalista Joe Giglio. Bekk fuq naħa għandek li Adrian Delija u Ivan Castillo joħorġu l-istqarrijiet b'allegazzjonijiet u fuq naħa l-oħra Joe Giglio jiddefendi lil min Transport Malta ma ħalsitux għax mhijiex kuntenta bis-servizz li ta'. Kienet il-Malta Today li fil-ħarġa tal-ħadd żvelat li l-kumpanija li provdiet ir-ribs u li Transport Malta qed iżżomm soda fil-konfront tagħha għandha jiddefendiha lid-deputat Giglio. Għalkemm sorsi interni spjegaw li ħafna fil-Partit Nazzjonalista huma imnaffrin bil-pożizzjoni ta' Giglio mal-Malta Today ippruvaw jagħtu l-impressjoni li m'hemm xejn kbir. Tant li biex jipprova jaħbi il-konflitt ta' interess wara l-inqabad, Joe Giglio qal il-Malta Today li qed jipprova jimmedja. Iżda il-korrespondenza li Rawa News u li Malta Today għamlet referenza għalija tixed kif Joe Giglio mhux jimmedja qiegħed iżda jitlob lil Transport Malta tħallas għal dak li sallu ma ħallsitx u l-Partit Nazzjonalista malaj reġa' ħares sqarrija li imbarazzat lil Giglio għax qed tattakka l-istess proċess li fih u qed jiddefendi. Fil-fatt Giglio talab laqa ma' Transport Malta u għeddet li jekk ma jħallsux lil klient tiegħu se jieħu l-passi fil-qorti. U fil-waqt li Transport Malta iżżomm soda quddiem dan it-teddid ta' Giglio, il-kelliema nazzjonalisti Ivan Castillo u Adrian Delija joħorġu jgħiruha u jitolbu investigazzjoni. Dan anke jekk Transport Malta diġà ħadet il-passi meħtieġa biex tiddefendi l-interessi tagħha li ma passi sabet li d-deputat Joe Giglio jiġġielida kontrihom. Interessanti ħafna li Giglio kiteb lil Transport Malta wara li l-każ kien diġà fil-pubbliku u l-Partit Nazzjonalista ħares stqarrijiet dwaru u fil-waqt li Giglio jiddefendi Delija u Castillo reġgħu ħarġu jattakkaw.